Fissem tal-Missieq u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li maħabba Alla l-Missieq u l-għaqda fl-Ispiritu Sant tkun magħkom ukoll. U miegħek ukoll. Llum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' Sant Agata Verġni Marsi. Ftit nafu fuqha, nafu bejn wieħed ieħor li għexet fil-sena 250 xaħġa u ħadet il-martirju taħt l-Imperatur Deċju. Imma d-devozzjoni tagħha kibret mill-bidunet, tant li saret ukoll waħda mill-festi obbligatorji tal-kalendarju universali Ruman. It-tifkira tal-Marsi għalina hija stedina biex infittxu l-Ġesu u nagħtu xhieda tal-imħabba tagħna kif għamlet Santa Agata u ħafna marsi oħra. U biex niċċelebraw kif ixraħ il-liturġija mqazza narfu ħtijietna u nitolbu maħfra. Daw ta' kull min jemmen fik u lejħnina. Mis-seħ ta' min jittama fik Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-udizja din nofruha għal Margherita Giuseppe u Joseph Camilleri. Nitolbu. Għatina mulej il-maħfra ta' dnubitna, għat-talb tal-Verġni u Martri Sant'Agata li dejjem sabat grazzja qudiemek, għas-safa ta' ħajjita u għal-qawwa li wriet fil-martirju tagħha. Bibni Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ewwel ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien Salomon laqqa flimkien f'Ġerusalemm ix-xjuħ ta' Iżrael u l-kapijiet tat-tribujiet kollha u l-prinċipijiet tal-familji ta' Uliet Iżrael biex l-arka tal-patt tal-mulej itellewha mill-belt ta' David, jiġifieri minn Sion, inġabru għalhekk madwar is-Sultan Salomon l-irġiel kollha ta' Iżrael. Kien ix-xahar ta' Etamin, is-seba' xahar tas-sena, u kien żmien il-festa. U ġew ix-xjuħ kollha ta' Iżrael u l-qassisin refgħu l-arka. U ġarrew l-arka tal-mulej u t-tinda tal-laqgħa flimkien ma' kull ħaġa imqattsa fit-tinda. Ġarrewhom il-qassisin u l-Leviti. Is-Sultan Salomon u l-ġema kollha ta' Iżrael miġbura madwaru għadu quddiem l-arka joffru sagrifiċċji ta' naċ u baqar li ma kontx issib tarf tgħoddhom. Imbagħad il-qassisin waslu l-arka tal-patt tal-mulej f'posta ġo s-santwarju tat-Tempju, jiġifieri fil-post il-qaddis, u qegħduha taħt ġwejnħajn il-kerubini, għax il-kerubini kellhom ġwejnħajhom miftuħin fuq fejn qiegħdet l-arka. Hekk li l-kerubini kienu jagħtu huma stess wiċċ l-arka u l-lasti tagħha. Xejn ma kien hemm ġo l-arka li fiż-żewġ twavel tal-ġebel imqegħdin hemm minn Mosè meta kien ħoreb. Dawn kienu twavel tal-patt li beħ il-mulej intrabat ma' Uliet Iżrael huma ħerġin mill-art tal-Eġittu. X'ħin il-qassisin ħarġu mis-santwarju ta' barra, is-sħaba imtliet it-tempju tal-mulej. U minħabba fih il-qassisin ma setgħux ikomplu s-servizz tagħhom għax il-glorja tal-mulej kienet intliet it-tempju tal-mulej. Imbagħad Salomon qal: qiegħed il-mulej ix-xemx fis-smewwiet
imma hu ried jammar fid-dlam. Għalhekk jien bnejtlek dar fejn tagħmmar, post fejn toqgħod għal dejjem, il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Qum wejja mulej lejn il-mistreħ tiegħek. Qum wejja. Araw, smajna bl-arka f'Efrata, sibnija fir-raba ta' ġar. Ħanitlu fl-amara tiegħu, ninxteħtu quddiem il-mirfes ta' riġleħ ngħidu flimkien, qum wejja mulej lejn il-mistreħ tiegħek. Qum wejja mulej lejn il-mistreħ tiegħek. Int u l-arka tal-qawwa tiegħek. Jilbsu l-ġustizzja l-qassisin tiegħek. Jgħidu bil-ferħ il-ħbieb tiegħek. Meħabba f'David il-qaddej tiegħek twarrabx wiċċ is-sultan il-midluk tiegħek. Ngħidu flimkien, qum u wejja mulej lejn il-mistreħ. Jekk jogħġbok qumu bil-wieqa. Alleluja. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-Saltna u fejjaq kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-disċipli wara li qasmu għan-naħa l-oħra waslu fl-art ta' Ġeneżaret u rabtu d-dajsa max-xatt. Niżlu bid-dajsa u nies minnu fih għarfuh u marru jiġru ma' dawk l-inħawi kollha. Bdew iġorru l-morda fuq il-mtiera kull fejn kienu jithimu li jiet. Kull fejn kien jidħol fil-ħula bliet jew kampanja, kienu jgħidu il-morda fil-pjazzes u jitolbuh iħellihom imithlu mqarf tarf il-mantar u dawk kollha li kienu jmissu kienu jfiqu. Il-kelma tal-mulej. Ħafna kienu jfittxu lil Ġesu. Kemm biex jisimgħuh l-ewwel nett u mbagħad biex ikollhom il-grazzja tal-fejqan. U hawnhekk kienu jfittxuh ukoll dawk illi kienu jaħsbu illi jidin fis-sewwa tar-reliġjon, speċjalment l-osservanza tal-liġi ta' Mosè. Imma minn dik l-osservanza kien iħossu ċertu nuqqas. U għalhekk fil-Vanġeli naraw dejjem folor kbar imorru wara Ġesu. Issa hawnhekk insaqsi. Aħna qegħdin niġġu wara Ġesu. Hawnhekk preżenti naħseb li x-xewqa tagħna hija din li nfittxu lil Ġesu u nippruvaw narfuh għaliex tfittxu biżżejjed jekk ma naslu biex narfuh nkunu ġejna għal xejn. U għalhekk aħna nisperaw li ma niġux biss għax irridu xi mirakolu. U Ġesu bil-mirakoli ma kienx biss biex ifejjaq fiżikament, imma prinċipalment biex ifejjaq minn kull tip ta' mart u speċjalment mart fejn hemm il-ħakma tal-ħażen. Min kien għal-qudisa l-bira smajna li Ġesu kien ifejjaq il-morda u kien ikeċċi minn ħafna ix-xjaten. Xi fisser dan? Ġesu prinċipalment ġie biex jaħlisna mill-ħakma tal-ħażen u l-ħażen hawn ħafna madwarna imma rridu noqogħdu attenti x'ħażen u x'ħakma ta' ħażen jista' jkollna. Skont
l-eżorċisti hemm 3 tipi li jaħkmu il-ħażen jaħkem fuq il-bniedem. L-ewwel grad huwa meta il-ħażen li ġej mix-xitan jaħkem fiżikament il-persuna, illi din hija rarissima li spiritu tal-ħażen ix-xitan jaħkem fuq bniedem, rarissima. Anke jekk il-Knisja għandha il-poter l-awtorità li teħles bil-Ministeru tal-Eżorċista mill-ħakma tal-ħażen. It-tieni kategorija hija dik li kif jgħidu l-eżorċisti stess li ħafna minn dak li jaħsbu li huma posseduti huwa mart psikoloġiku, mart psikiku. Għaliex ħafna drabi jitolbuhom għax jaħsbu li huma imxajtin, imma fil-fatt ikunu morda mod psikiku. Mbagħad hemm it-tielet kategorija li l-iktar li tinteressa lilna li l-ħażen mhux biss madwarna, għax Ġesu fil-kapitlu 7 ta' San Mark jgħidilna li mhux dak li jidħol minn barra itebba ikasbar il-bniedem, imma dak li joħroġ mill-qalb. U mbagħad jagħmel lista ta' ħażen, il-ħażen ta' madwarna, ejra, ġlied, inġustizzi, pornografija, idolotrija, minn kull tip ta' ħażen. Dak joħroġ mill-qalb. U hemmhekk irridu aħna li nfittxu lil Ġesu li nkunu liberi, li nkunu free mill-ħakma ta' dan il-ħażen. Għaliex ix-xewqa tal-ħażen hija fina. Imma nistgħu niddominawha jekk aħna għandna l-fidi fi Kristu. Għax Kristu ġie biex jagħtina l-grazzja li nkunu nistgħu nirbħu kull tip ta' ħażen. U għalhekk min jaraf li Ġesu huwa l-ħellies ikun meħlus minn din il-ħakma tal-ħażen. U allura eżjes, aħna li nisimgħu l-qudiesa ta' kuljum irridu nitolbu l-mulej żewġ affarijiet. L-ewwel li naddafna li natfinna qalbna mill-ħakma tal-ħażen biex ix-xewqat li kien hemm ta' ħażen f'qalbna nkunu nistgħu niddominawhom u nkeċċuhom. U t-tieni li nsaqsu lilna mulej quddiem is-sitwazzjoni tal-ħażen x'tixtieq minna? Li naħdmu biex inkunu maqudin ma' Kristu biex inkunu on the right way tas-salvazzjoni tagħna. Għaliex Ġesu għalhekk ġie biex jeħlisna minn kull tip ta' ħażen u jekk aħna nemmnu fih u narfuh żgur li nkunu meħlusa minn dan il-ħażen ta' madwarna. Ejjew inħallu l-Ispirtu Santu itina l-qawwa li nirbħu kif dawn kif smajna fil-Vanġelju tal-lum kienu jgħidu imqar jekk immiss il-mantar tiegħu infieq. Aħseb wara jekk jien nisma' l-kelma tiegħu, jekk jien infittxu, jekk jien nafu bħal ħalles kemm se nkun maħlus u mfejjaq mill-ħażen. Bl-interċessjoni ta' Sant'Agata nitolbu l-mulej jagħtina l-grazzja ħalli niġġeddu fina dik li mħabba li Alla tagħna. Mulej, il-mirakli tiegħek juru li jien ġejt biex tifdi d-dinja u tħejji ħolqien ġdid. Għen li l-Knisja hija u twassal il-fer tas-salvazzjoni tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Mulej, permezz tax-xjenza u t-teknoloġija intati lill-bniedem il-possibilità li jaħkem id-dinja. Kun ma dawk li huma responsabbli, speċjalment il-kapijiet tan-nazzjonijiet, biex il-ħidma tagħhom jarfu dejjem jaqdu l-umanità baqda u paċi bejnietom nitolbu. Mulej, inbat lill-ibnek fid-dinja bħala ħabib attent għal bżonnijiet tal-oħrajn. Għamel li ma nkunu qatt indifferenti quddiem dawk fostna li qegħdin ibatu nitolbu.
Mulej, int li tinsab kull imkien, imma dejjem ħaj fl-Ewkaristija ċelebrata u adorata sabiex il-knejjes tagħna ikunu l-post privileġġat għall-laqgħa tagħna miegħu nitolbu. Mulej, int li tfejjaq tant mordna nitolbuk, għat il-faraġ lil morda tagħna mod partikolari dawk li huma waħedhom kemm fid-djar u kemm fl-isptarijiet biex isibu min jgħinhom mimħabba ta' Alla nitolbu. Passoltu permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo perché la nostra fede in Cristo, vincitore del male, possiamo trovare la forza di vincere ogni tipo di male che è nel nostro cuore. Preghiamo, nitolbu. Fi silenzju inkomplu nitolbu. U Alla, inturina lilek innifsek fil-ħolqien u b'mod aktar tal-aġeb fil-fidwa tagħna. Bl-interċessjoni ta' Sant'Agata, għamel li nilqgħu b'sentimenti ta' ratti l-ħajr id-doni kollha tiegħek, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajdna dan il-ħobs li għedin nofrulek. Frott tal-art u xor il-bidem li minnu jisrarina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit jihdu sem fin-natura divina ta' Kristu kifu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajdna dal-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisrarina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Birek mulej u għaddes din l-offerta li din namlulek fuq l-artar tiegħek u kebbes fina dak in-nar ta' mħabba li bih Sant'Agata qelbet il-batijiet kollha li sofret fil-martirju tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej Missier Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġit ta' salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr. Għaliex Sant'Agata ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-aġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħa lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema anġu qaddisin qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smawet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, ratti l-ħaj, qasam tal-id-disċipli tiegħu u qal,
خودوا وكولوا الكل من دان għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħaj tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. id-dem li jixxerret għalikom għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-notik. Għalek aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofru lek mulej il-ħof tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U radu lek ħajra xoġbok til-ħana għawn u dimek biex naħduk. Mitċakontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Margherita, Giuseppe u Joseph Camilleri li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar f'ħutna dak li raqdu bit-tama tal-għawmien, daħħal qudiemek il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqaddsom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, Sant'Agata u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom jinfarruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Jekk aħna nsejħu lil Alla missierna, ifisser li nfittxuh u narfuh bħala mħabba. U din l-imħabba li għandna lejn il-missier ma tistax ma tgħaddix mill-imħabba tal-proxmu. Hekk jgħallimna Ġesu u hekk jixtieq li nagħmlu aħna, u għalhekk nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma naħfru l-min u ħati għalina, la ddaħħalniex fi diġġej iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi, la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi tad-dinja ħenna. Ħaruf talla li tneħħi. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li jneħħi d-nub tad-dinja. Ħejjin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi Signoralla, waqf. Gloria al Missier li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Issa li ġedidna mulej bil-misteru tal-Ewkaristija mqazza, għamel insiru l-ixpur Sant'Agata bil-qawwa tal-aġeb li wriet tal-aħħar biex jistħoqilna niksbu l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar ngħidu Ava Marija lill-Madonna, tapinu nirrakkomandaw dawk li tolbuna biex hawnhekk nitolbu għalihom u biex aħna l-koll fil-mulej insibu dak il-ħellies minn kull tip ta' ħażen. Kif Marija qalet hawn jien il-għaddejja tal-mulej u hemmhekk kienet meħlusa minn kull tip ta' ħażen. Għalhekk bil-qalb ngħidu Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkintu fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina metinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna